Fost l-attivitajiet organizzati fl-Imnarja hemm il-wirja tal-ħxejjex, frott, tjur u annimali. Wirja li tiġbed eluf ta' nies u li hija organizzata mis-soċjetà agrarja, waħda mill-eqdem għaqdiet f'pajjiżna. Lejlet l-Imnarja kien hemm il-ftuħ tal-wirja agrikola, l-isfilata ta' żwiemel u l-karettuni flimkien mal-għana u l-ikliet tradizzjonali tal-fenek iżda mhux biss. Ara jien li nisabixxi xi 5 snin wara xulxin. Intellaw ġifieri l-fniek hawnhekk. Għandna ħafna razes differenti. Fimni li jridu jkunu ġifieri mhux bil-mart u hekk jridu jkunu tajbin. Matul is-snin inbidlu ħafna tradizzjonijiet konnessi mal-Imnarja. Fil-fatt din is-sena fil-Valletta Waterfront kienu organizzati wkoll numru ta' attivitajiet tradizzjonali fosthom sfin, daq, mużika, ikel, lob u snajja Maltin. Okkażjoni ta' ġurnata storika importanti nazzjonali li għandha tradizzjoni antika u tajjeb li fisem Partit Laburista li din l-okkażjoni nżommuha ħajja u ċertament aħna nagħtu l-kontribut tagħna. Il-bidja f'Malti hija importanti għal ħafna u diversi raġunijiet fosthom minħabba il-food safety. Aħna rridu nigarantixxu li f'Malta jkun hawn bidja b'saħħitha biex lill-poplu tagħna nibqgħu nigarantixxulu li jkollu ikel frisk, ġenwin u bnin fuq il-mejda tiegħu